insibu numru 1. Lodwa tajba l-kulħadd il-jum tal-erba li fih il-mulej sejjer ikellimna dwar il-ħarsien tal-kmandamenti waqt li f'din il-quddisa qed nitolbu għall-erwieħ tal-familji Ċefaj u Magro. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. F'dan iż-żmien għażiż iktar minn qatt qabel nidħlu fina nfusna, narfu minn aħna, nitolbu maħfra tal-ħtijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għad nibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem blemi u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Atina mulej li bil-ħarsin tar-randan nikbru fl-erf, nitajxu bl-ikel tal-kelma tiegħek biex narfu nitrażnu bħajja qaddisa u ninataw lilek b'qalbna kollha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. ħarsu il-liġijiet u għamluhom. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mosè kellem lill-poplu u qal: U issa Iżrael, għati widen għal-liġijiet u l-ordnijiet li qiegħed nikmandakom tagħmlu ħalli tgħixu u tidħlu tieħdu l-art li se jagħtikom il-mulej Alla ta' missirijietkom. Araw, jien għallimtkom liġijiet u ordnijiet kif ikkmandani il-mulej Alla tiegħi biex tagħmluhom sewwa fil-pajjiż li fih se tidħlu biex ikun tagħkom. Ħarsuhom u għamluhom għax hekk tidhru għarrif u għaqlin f'għajnejn il-ġnus li kif jisimgħu b'dawn il-liġijiet kollha jgħidu: m'hemmx poplu ieħor għaref u għaqli għajr dan il-ġens kbir. Għax li ma ġens huwa kbir li għandu Alla qrib tiegħu daqskemm hu qrib tagħna il-mulej Alla tagħna kull xħin insejħulu, jew li ma ġens huwa kbir li għandu liġijiet u ordnijiet hekk sewwa daqs dak kollu li fija din il-liġi li qiegħda noffrilkom illum jien. Bis-sif ta' għajnejk u oqgħod attent ħafna li kien nifsek li ma tmurx tinsa l-ħwejjex li rajt bajnejk. Tħallihom xi warbu minn qalbek tul il-jiem kollha ta' ħajtek.
imma għallimhom lill-ulidek u lill-ulid ulidek. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr il-Alla. Sebbaħ Ġerusalem lill-mulej. Sebbaħ Ġerusalem lil-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Faħħar l-Alla tiegħek Sion u jisaħħaħ l-istanek ta' bwibek u jbirek ġewwa fik l-ulidek fl-imkien Sebbaħ Ġerusalem lil-mulej. u jibat fuq l-art il-kman tiegħu bil-ħeffa tiġri l-kelma tiegħu. Jibat is-silġ bħas-suf, ix-xerret parmit il-ġlata. Sebbaħ Ġerusalem lil-mulej. u jxandar kelmtu lil Ġakob, il-liġijiet u d-digriti tiegħu lill-Iżrael. Ma għamel hekk ma ebda poplu li l-ħadd ma għarraf id-digriti tiegħu. Sebbaħ Ġerusalem lil-mulej. Jekk joġobkom inqumu bil-wifqa. Glorja u tifħi lilek Kristu. Glorja u tifħi lilek Kristu. Il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Glorja u tifħi lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: xejn taħsbu li ġejt inwaqqa' l-liġi jew il-profeti? Jien ma ġejtx inwaqqagħhom, imma biex inwassalhom għall-milja tagħhom. Tassew ngħidilkom li sa ma jkunu għaddew is-sema u l-art, laqqas li żar ittra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa sa ma jseħħal kollox. Jekk mela xi ħadd iġib fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u jgħallem lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-saltna tas-smewiet. Imma min iħarishom u min jgħallimhom dan kbir jissejjaħ fis-saltna tas-smewiet. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Issa kien imdaħħal sew fi żmien. Kien jaf li Alla batu biex lill-poplu ma jħallehx ibati, ma jħallehx skjav. Alla kien se jinqeda bih. It-twelid tiegħu kien mirakulus, meħlus mill-għarqa jismu Mosè. U issa temm il-missjoni li kellu jagħmel u ġi biex iħalli kelma ta' ġid. Ħafna nies kbar qabel imutu jagħmlu xi ħaġa ta' spiritwalità biex jgħaddu għal min iħobbu, jgħidulu testament spiritwali. U Mosè nistgħu ngħidu li issa li qed itemm il-missjoni tiegħu lil min iħobb ħallilu dat testament. U x'jgħidlu? Jgħidlu hekk: tkunx iblaħ, għati widen, jiġifieri isma' mhux minn waħda dieħel u l-oħra ħireġ. Isma' l-ordnijiet li qed jgħallmek il-mulej. Hekk biss tista' tgħix u mhux biss tgħix, tidħol fl-art li se jagħtikom il-mulej. Ngħixu mhux biss b'dil-art imma fl-art, fil-post li se jagħtina il-mulej Alla ta' missirijietna. U jerġa' jgħid: biex teħilsu mid-diżordni li jaw, mit-taqlib fejn in-nies illum jaduraw il-vizzju u tefgħu taħt it-tappit il-virtù dak li hu tajjeb. Jerġa' jgħidilhom: jien għallimtkom il-kmandamenti, tajtkom il-kmandamenti, għaddejtilkom dak li kmandan il-mulej biex intom tagħmluhom fil-pajjiż
ċittadini ta' pajjiż. U hekk f'dik l-art imweda fejn intom se tidħlu ikollkom l-ordni. Mhux kulħadd jagħmel li jrid. U għalhekk ħarsuhom, isemgħu, għamluhom. Hekk biss tidru għorrief u għaqlin f'għajnejn il-ġnus. X'inhu l-kontra ta' min mhux għaref u għaqli? L-iblaħ. Min tefa' l-kmandamenti taħt it-tapit għax mhux għaqli. Araw x'għamilna mid-dan. Araw x'għamilna mill-ħarsin tal-jum tal-ħadd. Araw x'għamilna mis-serq jew il-qerq, il-qtil, jew li nieħu l-affarijiet jew in-nisa l-irġiel ta' ħaddieħor. Araw x'għamilna. Meta m'hemmx ordni, hemm diżordni u r-randan irid jerġa' jġib l-ordni fil-ħajja, fil-qalb tiegħi. U mbagħad jgħid u żgur li ħarsuhom il-kmandamenti għax liema poplu għandu lill-Alla qrib tiegħu daqskemm huwa Alla tagħna. Niżel qrib tagħna urina x'għandna jagħmlu. U Ġesu qal, issa ħammorru lur, issa għandna l-Mose il-ġdid. Ġesu fil-Vanġelu tal-lum, jien ma ġejtx neqret il-kmandamenti. Le, ġejt nagħtikom il-milja. Hemmhekk m'għandkomx il-maħfra, għajna għal għajn, sinna għal sinna, toqtolx, tiżnix, imma ġejt inwassal dik il-liġi fil-milja. U jgħid, minn dawn il-kmandamenti ma jżommhomx, żgħir jissejjaħ, imma minn il-kmandamenti jħarishom kbir fl-għajnejn ta' Alla. Amen. Spiritu Qaddis ejja fina illum dan il-jum speċjali qed iżżurna bid-dawl tax-xemx u bil-qawwa ta' din il-kelma f'dan iż-żmien privileġġjat, żmien li Inti għażiltilna, iż-żmien tar-randan l-enlejt il-kbir. Ieqaf mal-Papa Ljun, mal-isqof tagħna Anton, mas-saċerdoti li qed jippritkaw l-eżerċizzi, mad-djakni, is-seminaristi u l-katekisti. Ejn lil daw kollha impenjati fil-ħalqa tal-mulej nitolbu. Ibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħek fid-dinja tagħna. Ratta plurius ipsa ħalli jiġu evitati l-qtil tal-innoċenti, il-fabrikazzjoni ta' dak li huwa disonest fl-imperjaliżmu modern, ħalli ma jitaffitx iż-żgħir u l-fqir u s-swieq tal-kummerċ ma jiġux qabel id-dinjità ta' kull persuna umana. Nitolbu bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu għal dawk li llum se jiġu hawn iktar mis-soltu ma l-iktar il-pellegrinaġġi, dawk li jiġu mill-bogħod bis-saċerdoti magħhom biex jitolbu f'riġlejn il-Madonna ta' Pinu. Il-marit fid-dar u fl-isptar, għal-morda fir-ruħu fil-ġisem nitolbu ismana. Qegħdin fix-xahar ta' San Giuseppe, illum il-jum tal-Erba', nitolbu bl-interċessjoni ta' San Giuseppe għal-familji kollha, għal-ħaddiema biex jiġu evitati l-korrimenti fuq il-lant tax-xogħol. Nitolbu bl-interċessjoni ta' San Giuseppe, il-patrun tal-moribondi, għal dawk li llum se jidhru quddiem Alla. Nitolbu. L-aħħar talba jekk trid tista' tkun tiegħek. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Insibu numru 3. Hennalina mulej, hennalina, hennalina mulej, hennalina.
Lek mulej nollulub na ismana, għaliex fiki tamajna finniket. Henna lina mulej, henna lina. So benin midnumiet tal-imorti, Trotti il-mafra tal-ħsara, kantaw bi-wieqfa, henna lina, mulej, henna lina. Ittolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla missier li jista' kollox. Il-qamulej jittalbu l-offerti li l-poplu qed jagħmillek bijet minna kulawċ lilna li qed niċċelebraw il-misteri tiegħek bi Kristu Sidna il-mulej magħkom nerfgħu qlubna l fuq. Iżuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek għat ġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih jinħallu minn kull ġibda ħażina, jinqdew bil-ġid li jgħaddi, jintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem. Għalhekk mal-anġlu u l-qaddis ninfaħruk u bil-qalb intennulek qaddis. Qaddis tassew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien ser jingħataw minn rajħi bati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasa tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' raddi l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi salvana għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr int oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u mid-demm ta' Kristu mulej. Ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-mejtin tal-familji Magro u Ċefaj. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka
u l-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnhekk għandna l-Ġesu ħaj fl-Ewkaristija, nagħmlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna, missierna. Fis-sema tigda fl-ard, ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna l-nubiet bħalma naħfru l-minuħati għalim. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u fil-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem u nagħtikom islim tiegħek. La tħaresx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fija, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf. Insibu numru 8. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma' talbi kun ħanin. Soba kbira b'qalbi minikitha għal dnubieti iskefni. Henna li, ja henna lina, o Ġesu, skur għadman zid, iżdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jina rrid. Twissietek kolla meħabba, bahar dija ta' kull ġid, taħt riġlejjar tisbal kiku ma konċ tijejn tissir. Henna li, ja henna liha, o Ġesu, skur għadman zid, iżdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jina rrid. Lilek għajn tal
kif rama salib waqt li inti ħajti sommi f'qalbek bozzat ħabib. Henna lija, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jgħallik. Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk. O Giuseppi mis-Sirtana, b'talbek tieqaf dejjem magħna, nitolbu. Qaddisna mulej bl-ikel tas-sema li ħadna, żommna l-bogħod minn kull għerq biex ikun jistħoqilna kull ma inti wetna bi Kristu Sidna. Nfakkarkom illi l-lejla jkun hawn il-qudiesa, imma qabel ikonna l-adorazzjoni tingħata l-barka sagramentali wara l-qudiesa li jkun fiha wkoll it-talb tas-salmi ikun hawn il-Via Sagra. Il-ġimgħa jekk Alla jrid nagħmlu l-pellegrinaġġ minn Tapinu għal Redentur tal-Istri, għal festa tar-Redentur, u allura il-programm għal min irid jiġi magħna iġbruh mis-sagristija, idilli fadal xi post jew tnejn. Idħlu fis-sagristija għal min m'għandux il-programm, kollu marbut ma' nhar il-ġimgħa li ġejja. Imbagħad nistedinkom biex nagħmlu l-Via Sagra fuq ta' Ammar. Hemm grupp sabiħ ta' nies niltaqgħu fit-3:30 il-ħadd sewwa li matul ir-Randan infittxu li nagħmlu dik il-Via Sagra fuq dak il-post għażiż li fih terqu tant nies propju biex tinqata mill-ġen tad-dinja, mill-għaġla tal-ħajja u hemmhekk nimmeditaw kemm ħabna il-mulej. Il-mulej magħkom, iberikkom u jħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nitlob għall-intenzjonijiet tagħkom f'dawn it-tliet Ave Marijiet u anke fit-talb li nagħmlu fil-kappella wara l-qudiesa, għal bżonnijiet ta' dawk li qed jgħidu għandna bżonn it-talb illum m'għandniex min jitlob għalina. Dawk li ma qalowx il-grazzja u dawk li se jagħmlu operazzjoni kbira. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Nsellmula flimkien Madonna Tapinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żonn. Morru fil-paċi ta' Kristu.
Ibu numru 12. O Madonna, tahadru, qalb helwa ta' Marija, jitlob lil Ġesu għalina, jitolbu kol l-ambiki.